Inselmulkom u nil-qawkom għal-eko djarriħor. U l-lum eko djar ħajkun propju fuq dik il-ħaġa illi bħalissa fil-lejl qed tispikka. Id-dawl. Id-dawl illi fi żmien konna nsejħulu luċe elettrika. L-istorja tad-dawl inbidlet għax qabel kien ikollok dik il-bozza f'kamra biex kemm tara tiekol jew tagħmel xi ħaġa. Illum il-ġurnata id-dawl ibiddel l-ambjent ta' kamra jew ta' dar sħiħa. Id-dawl ukoll jiġbed il-klijent f'ħanut jekk ikollok xi sinjal fuq in-naħa ta' barra kollu dawl. U barra minn hekk, illum ħankunu qed naraw minn fejn bdiet din tad-dawl artifiċjali.